Il-Partit Laburista kompla bir-ritmu li beda bih sa mill-ewwel jum ta' din il-kampanja elettorali biex disa timbot minn jum l-elezzjoni ħabbar il-proposti tiegħu fis-settur tal-bidja u s-sajt. F'kuntest ta' qasam regolat strettament mill-Unjoni Ewropea, il-Gvern tal-pajjiż ikun limitat ta' kemm jista' jintervjeni. Madankollu b'numru ta' proposti konkreti fis-settur, Gvern Laburista huwa kommess li jkompli tejjeb settur relattivament żgħir iżda ta' importanza strateġika għall-ekonomija ta' pajjiżna. F'dan is-settur stajna nagħmlu ħafna aktar wedit kif naf illi qed tagħmel l-oppożizzjoni. Inwissil il-bdiewa u s-sajjieda illi l-wedit li qed tagħmel l-oppożizzjoni li nafu bihom mhumiex sostenibbli u ma jistgħux jitwettqu. Fil-waqt li elenka dak li sar, is-Segretarju Parlamentarju kandidat Laburista Rodrigue Galdes tkellem dwar numru ta' proposti fis-settur tal-bidja. Ewlenin fosthom hemm dik li bħas-sajjieda il-bdiewa wkoll ma jħallsux income tax billi titneħħa t-taxxa ta' 3% kalkulata fuq il-beħ globali. Proposta oħra hija lotja ta' Startup Tax Credits 20,000 euro lil dawk li jidħlu jibdew negozju fil-bidja u jew fis-sajt. Dan fl-istess waqt li titfassal strateġija fit-tur għall-futur tal-bidja. Proposti li qed isiru fis-sfond ta' problemi ta' globalizzazzjoni, fejn l-età medja tal-bdiewa hija dik ta' 55 sena. L-Unjoni Ewropea wkoll qed issib diffikultà biex tgħin u tinċentiva aktar il-younger generation tidħol fis-settur tal-bidja u qed naraw ukoll kif nistgħu nissimplifikaw fuq bażi Ewropea il-ħtiġijiet lil bidwi intuħ iktar inċentiv. Jekk ikun fit-tmun tal-pajjiż, il-Partit Laburista fil-Gvern se jagħti titlu legali aktar b'saħħtu li bdiewa u r-raħħala li qed jaħdmu art jew għandhom irtiset tal-Gvern. Proposta oħra hija li l-bdiewa jingħataw ilma ġdid b'xejn bil-impjanti ta' ċumnija fil-Mellieħa minn tabarkat fix-xajra u minn Għajnsilem Għawdex, fl-istess ħin li jitniedu skemi għal restawr ta' ġwiebi għal ġbir tal-ilma tax-xita. Qegħdin għall-ewwel darba nkunu l-ewwel gvern mis-sebgħinijiet il hawn illi qiegħed jagħmel xi ħaġa bli jagħti alternattiva lil pajjiż joħroġ jitella mill-boreholes ilma ġiri minn taħt l-art. Dan permezz ta' investiment ta' 22 miljun euro illi sar fit 3 impjanti, 2 ġewwa Malta u wieħed ġewwa Għawdex. Bitkomplija ta' riforma fil-Pitkalija, Partit Laburista fil-Gvern se jiżgura li l-bdiewa jieħdu l-aktar prezz ġust għal prodotti tagħhom, filwaqt li jevalwa l-possibilità ta' inċentivi mirati lejn investiment f'teknoloġija ġdida. Proposti oħra fis-settur tal-bidja jissuġġerixxu li tkun inċentivata aktar il-bidja organika u mħeġġa l-implementazzjoni ta' programmi ta' konservazzjoni u tkattir ta' annimali indiġeni. Fejn jidħol is-sajt u s-sajjieda mbagħad, Gvern Laburista se jevalwa l-possibilità ta' bini ta' boatyard f'Marsaxlokk u twettiq tal-proġett tal-breakwater fl-istess lokalità. Bix-xogħol fuq dan tal-aħħar mistenni jibda bejn Settembru u Ottubru ta' din is-sena. Barra minn hekk, filwaqt li hemm proposta ta' aktar investiment fi proġetti li jżidu l-irmiġġi, hemm ukoll l-impenn li ma jiddaħlux il-kwoti tal-pixxi spat din is-sena. Għandek sitwazzjonijiet u hemm deċiżjonijiet li rridu nieħdu fost oħrajn jekk il-kwota titqassamx fuq is-sajjieda kollha, jekk titqassamx fuq dawk biss li ħarġu jistadu u li ddikjaraw bejt fil-snin li għaddew hemm skel taħsib differenti li rrid inserraħ ras is-sajjieda li din sena mhux ħajkun hemm dawn il-kwoti u ħanimbarkaw għal konsultazzjonijiet ma' dawk kollha involuti biex it-tqassim ta' din il-kwota tkun waħda ġusta u tkun waħda tas-sajjieda. F'settur li kull ma jmur qed jevolvi b'dawn il-proposti l-Partit Laburista fil-Gvern ikompli jsaħħaħ il-qasam tal-bidja u s-sajt. U l-kandidat Laburista Clint Camilleri innota li Gvern Laburista jirrikonoxxi s-sagrifiċċji li għaddu minnhom bdiewa u sajjieda Maltin. Naħseb dan huma proposti li fl-aħħar mill-aħħar ser jimbuttaw il-qoddim l-oqsma tas-sajd, l-oqsma tal-bidja ħalli nkomplu ninkoraġixxu u ngħinu li bdiewa s-sajda tagħna sabiex ukoll ikomplu jipprogressaw il-qoddim.